history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Iċċelebraw illum it-tifkira ta' San Ġerolmu, saċerdot u dottur tal-Knisja. San Ġerolmu twieled tal-ħabta tas-sena 342 fid-Dalmazja llum il-Kroazja u wara l-istudja Ruma mar ukoll fil-Lvant fejn ħajja xetika mbagħad se jaħlu l-Papa Damasu biex ikun dak li jaqleb l-iskrittura l-Latin. Baqa' dejjem magħruf fil-fatt għall-ħidma tiegħu biex titwassal il-kelma ta' Alla. Nitolbu llum aħna u nagħmlu t-tifkira ta' dan il-qaddis li aħna jkollna l-imħabba għall-kelma ta' Alla nisimgħuha, nilqawha, ngħixuha f'ħajjitna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti nissilt fis-saċerdot San Ġerolmu mħabba kbira u qawwija l-kotba mqazza. Għamel il-poplu nisrani jfittex dejjem iżjed il-għajxin spiritwali tiegħu fil-kelma tiegħek u jsib fiha l-għajn tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġara darba li wlied Alla resqu quddiem il-mulej u fosthom ġie ukoll ix-xitan. U l-mulej staqsa lix-xitan: "Mnejn inti ġej?" Ix-xitan wieġeb lill-mulej u qallu: "Minn dawra mad-dinja, kont nitlajja l-hawn u l-hemm." Il-mulej reġa' staqsa lix-xitan: "Il-qaddej tiegħi Ġobb, ħsibt fih? M'hawnx ieħor bħalu fid-dinja, raġel perfett u tajjeb jibża minn Alla u mbiegħed mill-ħażin." Ix-xitan wieġeb u qal: "Tgħid għalxejn Ġobb jibża minn Alla? Forsi inti ma bnejtx ħajt madwaru u madwar daru u madwar kull ma għandu kif iddur? Birikt kull ma għamlu jdejh u ġidu kotor mal-art kollha kemm hi. Imma mitt idejk wolqot kull m'għandu u tarik jistħikx f'wiċċek?" U l-mulej wieġeb lix-xitan: "Ara, kull ma għandu f'idejk, biss terfax idejk fuqu." U x-xitan telaq minn quddiem il-mulej.
Mela darba u li ġob subien u bniet kienu qegħdin jieklu u jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U ġie għand ġob messaġġier jgħidlu, il-gniedes kienu jaħartu bil-ħmir jiraw ħdejhom, qabżu fuqhom is-sabin u ħatfuhom li l-qaddejja darbuhom xifer is-sejf, bqajt jien waħdi biex narfek b'dan. Kien għadu mu għafx jitkellem dan meta ġie ieħor jgħidlu, niżel nar ta' Alla mis-sema, ħaraq l-imrieħel u l-qaddejja u belaħħom, bqajt jien waħdi biex narfek b'dan. Kif kien għadu jitkellem, ġie ieħor jgħidlu, il-Kaldin niżlu fit-tliet ġimgħat u nxteħtlu fuq l-ġimla u ħatfuhom, u l-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf, bqajt jien waħdi biex narfek b'dan. Kif kien għadu jitkellem, ġie ieħor jgħidlu, u liedek subien u bniet kienu qegħdin jieklu u jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U dlonk amriħ qawwi min-naħa tad-deżert u ħabat għad-dar min-naħa tal-4 kartunieri tagħha u waqgħet fuq iż-żgħażagħ u mietu. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan. Imbagħad ġob qam, ċarrat ħwejġu, għaxxar rasu, niżel wiċċu fl-art u beda jsalli u jgħid, eri ħriġt minn ġu fommi, eri nerġa' murem. Il-mulej tani, il-mulej ħadli, ikun imbierek isem il-mulej. F'dan kollu ġob ma dinibx, ma qalx dawwa waħda kontra Alla. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, resaq widintek lejja mulej isma' klimi flimkien, ressaq widejja lejja mulej isma' klimi. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi, bla erq huma xuftejja flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Min għandek toħroġ il-ġustizzja għalija, għajnejk jaraw is-sewwa, jekk qalbi tiflili, jekk bil-lejl iżżurni, jekk inti ġarrabni ma ssib l-ebda erq fija flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Insejjaħlek għax inti weġibni jew Alla, ressaq widintek lejja isma' klimi. U r-rittieba tiegħek tal-għaġeb, int li teħellesni mill-edewwa lil min jitma' fil-leminija tiegħek flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Bini l-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħtu ħajtu fidwa għall-kotra. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien qamet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min kien l-akbar fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom u ressaq tifel żgħir leħ, edu ma' ġenbu qalilhom min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Għax minnu li żar fostkom il-koll, dak hu l-kbir. Qabeż Ġwanni u qallu Mallem, rajna wieħed ikeċċi xjatem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qallu la żommuhx għax min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa llum li Ġesu għaraf id-dixxipli tiegħu x'kellhom f'moħħhom. Huma kienu qegħdin jiddiskutu bejniethom, l-Evanġelju jgħid qamet kwistjoni bejniethom. Ġesu ma kienx wieħed minn dawk li qed jiddiskuti magħhom. Imma Ġesu
avolja ma involvewx lilu, għaraf x'kellhom f'moħħhom. Mhix l-ewwel darba li naraw hekk fl-Evanġelju, niftakru episodji oħra fejn Ġesu kien mal-kittieba u l-Fariżej u l-Evanġelju jgħid għaraf ħsibijietom. Għax Ġesu huwa dak li jaraf il-moħħ u l-qalb. Mhux biss dak li jidher minn barra, imma wkoll il-moħħ u l-qalb. U x'induna Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju, x'induna f'din il-ġrajja li d-dixxipli kienu qegħdin jiddiskutu bejniethom dwar min kien l-akbar fosthom. Żgur illi meta nduna b'dan Ġesu tnikket għaliex dan kien propju l-kontra ta' dak li Ġesu kien għamel u kien għallem u ta' dak li Ġesu jfisser fil-fatt. Niftakru dak li kien qal San Pawl fl-ittra tiegħu l-Filippin meta kien qal li għat li kellu natura ta' Alla ma għax ifittex tiegħu li daqs Alla, imma xejjel lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-sir. Li jitkellmu fuq min kien l-akbar fosthom kien propju l-kontra ta' dak li Ġesu kien ifisser, ta' dak li kien jallimhom, ta' dak li kien jurihom. U ma kienx l-ewwel darba illi Ġesu urihom dan lid-dixxipli tiegħu, anzi kontinwament kien jipprova iħarriġhom biex ikunu nies li ma jfittxux lilhom infushom u inqas minnu l-akbar fosthom, imma li jfittxu li jkunu nies li jagħtu lilhom infushom mill-oħrajn bħalma għamelu. Dan hu l-ispirtu ta' Ġesu u dan irid iwassal lid-dixxipli tiegħu. Nafu li f'diversi ċirkostanzi insista fuq dan, niftakru x'kien qal. Edha fl-Evanġelju ta' San Mattew tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bejn il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. U għalhekk li fil-fatt hawnhekk li għamel Ġesu huwa li lid-dixxipli tiegħu meta nduna fuq ix qed jitkellmu ma rrabjax magħhom, ma kkundannahomx, ma qallilhomx ħafna kliem, imma għamel azzjoni simbolika tant importanti. Ressaq lejh tifel żgħir, qiegħdu ma' ġenbu li kienet ħaġa kbira għax ebda tifel ma kien joqgħod ħdej rabbi, ħdej bniedem li jgħallem mgħallem. U għalilhom min jilqa' lil dan it-tifel żgħir ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Qed jgħidilhom l-ewwel ħaġa biex huma jkollhom qalb li tilqa' mhux li tfittex lilha nnifisha. Imbagħad jgħid għax minnu li żar fostkom ilkoll dak hu l-kbir. U min kien li żar hemmhekk tat-tifel? Jgħidilhom dak hu l-kbir u intom għandkom ikollkom qalb li tilqgħu lilu. Ara kif jaqleb ta' taħt fuq il-mod kif kienu qed jirraġunaw bejniethom id-dixxipli biex iwassilhom dan il-messaġġ tant importanti għalihom u għalina l-koll, għal kull min irid jimxi warajh. Fil-fatt dan huwa l-messaġġ li jrid jagħtina Ġesu llum biex aħna nkunu tassew dixxipli tiegħu f'dan ma nfittxux lil nfusna jew
li aħna jkollna din is-superjorità fuq l-oħrajn, kultant qiegħda din fina, kultant ikun hemm min ikollu anke ħaġa żgħira, imma qisu qed jikmanda imperu. Ma Ġesu ma jridinniex hekk, irid ikollna qalb mimlija mħabba u kompassjoni u ta' servizz li anki tilliberana minn kull arroganza, pretenzjoni jew milli aħna isna qegħdin naħkmu fuq l-oħrajn. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li aħna jkollna dal-Ispirtu tiegħu kull fejn inkunu, kull fejn naħdmu, kull fejn nagħtu semna li nagħmlu din il-ħidma tagħna b'servizz, b'imħabba u dan jagħmilna dejjem aktar nixbħu lilu kif għallimna u kif urina hu bħajtu. Se nisqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira li huwa jagħtina dak li huwa taġita lina. Tolbuk Mulej illum aħna nagħmlu t-tifkira ta' San Ġilormu biex aħna jkollna imħabba kbira lejn il-kelma tiegħek u nħalluha tmexxina u tiddiriġina f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal Papa Franġisku u issa li se jibda s-sinodu f'Ruma, nitolbu għal dawk kollha miġbura s-sinodu fosthom l-Arċisqof tagħna biex tkun tassew esperjenza ħajja ta' Knisja li qed tfittex dejjem li tagħmel dak li rid Alla llum u twieġeb għalih. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal murda kollha fid-djar tagħhom fl-isplarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, fejn hemm tant vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nixtieq li llum niftakru wkoll li l-bieraħ kien eluq il-50 sena mill-ordinazzjoni episkopali tal-Arċisqof Merċieqa, Giuseppe Merċieqa, li aħna niftakruh il-koll boża kbira u nitolbu biex l-eżempju sabiħ tiegħu ikompli jkun ta' ispirazzjoni għal ħajja tal-Knisja f'Malta. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu Mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa t-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti Mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina Mulej li naħsbu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jagħmel is-saċerdot San Ġilormu, ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġerormu int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tallim li xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek linnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġim Qazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostli ma' San Ġelormu l-qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem u magħkom. miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex it-qarbina li għamilna ferħanin fit-tifkira ta' San Ġirolmu tħeġġiġna għat-talim għad-dis tiegħek biex nifhmuh sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid.
Fl-isem tal-Missir, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna, isma' tal tagħna ħlesenna waqaf magħna, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma' tal tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija u qalilha kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-sema u titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija maret iżur il-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-sema u titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, merkent fost nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nobitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smaw titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nobitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba' misterju minn tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smaw titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrin l-adnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu intilef fit-tempju u wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrin l-adnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija.
Tlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-ferma tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-riħ ta' purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jisriħuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qajt tal-btana. Missier eternalla. Henna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililla għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu li tidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa tal-qawwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Minnek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, għan intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.